Il-kap tal-Oppożizzjoni li ma jitlifx okkażjoni biex jitkellem fejn jista' jkun negattiv għamel konferenza tal-aħbarijiet biex reġa' rrepeta l-istess argumenti li saru fl-aħħar jiem dwar il-ħatra ta' maġistrati ġodda. Dan anke jekk diffikultajiet li seta' kien hemm illum huma ċċarati u ttieħdu deċiżjonijiet dwarhom. Però fi kliemu l-avukat Caroline Farrugia Frendo m'għandix issir maġistrat. Dan minkejja li l-Gvern diġà assigura li l-ħatra tagħha se ssir skont il-Kostituzzjoni. Minnaħa l-oħra l-avukat Ingrid Zammit irtirat ruħha milli tkun nominata maġistrat wara li l-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja għarfet li seta' kien hemm impediment. Il-Gvern kien diġà ddikjara minn qabel li l-parir tal-Kummissjoni tal-Ġustizzja se jimxi miegħu. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula reġa' rrepeta l-kliem mafja u korruzzjoni, Busuttil kien mistoqsi minn ġurnalisti ta' midja oħra dwar il-każ tal-avukat Andrej Camilleri. Camilleri kien nominata l-imħallef minn Edi Fenekadami. Iżda il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja kienet esprimit riservi minħabba li Camilleri ma kienx jipprattika l-12 sena kif mitlub u mifhum mill-Kostituzzjoni. Id-dakinhar il-Gvern kien ħa attitudni differenti millum, tant li kieku Camilleri ma rtirax ismu l-eks-Prim Ministru Edi Fenekadami kien se jipproċedi bil-nomina. Nomina li saret fl-istess żmien li Fenekadami kienet jafda lil Simon Busuttil b'karigi pubbliċi. Meta mistoqsi dwar dan, Busuttil qal biss li dan il-każ kien irrelevanti u għal darb'oħra ħal attitudni li jiddeskrivi ħażin dak li ġara llum iżda mhux affarijiet simili li ġraw fi żmien il-Gvern li b'modi differenti kien jagħmel parti minnu hu.